Wara li rrepetit il-gidba fuq iż-żieda fid-dejn nazzjonali u l-ammont tan-nies jirreġistraw, issa l-Gazzetta Uffiċjali tal-Partit Nazzjonalista, in-Nazzjon, għażlet li tikdeb fuq is-suppost statistika tal-Eurostat dwar dawk sidien ta' darhom. Skont l-esperti f'dati mill-kap Alex Borch, l-istatistika uffiċjali Ewropea qed tindika li bejn l-2016 u l-2025 ir-rata ta' sidien tar-residenza tagħhom f'pajjiżna naqseb madwar 10.5 punti perċentwali. Fil-verità ta' in-Nazzjon lanqas biss indunaw li l-Eurostat għadu ma ppubblikax tarif għas-sena l-oħra f'dan ir-rigward. Fil-fatt l-aħħar statistika maħruġa mill-Eurostat għal persuni li huma sidien ta' djarhom id-dik tal-2024 u kienet ippubblikata fil-5 ta' Frar li għadda. Jidher li tant kemm ma jifhmux fil-bażiku li fit-tabella li ppubblikaw fuq l-ewwel faċċata tal-Gazzetta u li skontom tirrappreżenta bidliet drastiċi fir-rata ta' sidien ta' djar fl-Unjoni Ewropea, inkludew lin-Norveġja, lit-Turkija u s-Serbja li kulħadd jaf li mhumiex membri fl-Unjoni Ewropea. Ir-realtà hi ferm differenti mill-istampa li jridu jpinġu bingan tal-PN. Fi 13 ta' Mejju li għadda stess l-Uffiċċju Nazzjonali tal-Istatistika Malti l-NSO ħareġ l-aħħar ċifri riċenti ta' dawk sidien ta' darhom. Din turi li fost il-Maltin u l-Awċin għandna rekord ta' 122,403 familji li huma sidien ta' darhom. Minn dawn 91,757 familja jew 3 minn kull 4 lanqas fadlilhom self xi jħallsu fuq l-istess proprjetà. Ir-rata ta' familji Maltin u Awċin li huma sidien ta' darhom laħqet rekord ta' 84.6% is-sena l-oħra. Fl-2016 din kienet 78% li jfisser li mhux talli ma naqsitx b'10.5 punti perċentwali kif sostnew ta' in-Nazzjon imma talli żdieda bi kważi 7 punti perċentwali. Jidher li tal-Partit Nazzjonalista qed iħawdu statistika Ewropea li tinkludi jekk barranin f'pajjiżna u mhix sidien ta' darhom, ma' statistika fuq kemm Maltin u Awċin li huma sidien ta' proprjetà. Għal darb'oħra konferma ta' kemm il-Partit Nazzjonalista lanqas sal-bażiku ma jasal, aħseb wara kemm jista' jkun fdat biex imexxi l-politika ta' akkomodazzjoni u housing fil-pajjiż. Settur li fih il-kap Alex Borch kien żela għal darba 2-3 meta lanqas kien kapaċi jgħid il-costings tajbin tal-proprjetà tiegħu stess tal-housing u minn 8 miljun euro fis-sena fl-aħħar spiċċa jgħid kważi 33 miljun euro fis-sena.